Il-ħamis wara nofsinhar il-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti spjega kif tqassmu l-fondi tal-Kunsill fis-sena 2013. Il-Kunsill Malti għall-Kultura u l-Arti għandu lan li jgħin lill-artisti u organizzazzjonijiet tal-arti u l-kultura jtejbu l-potenzjal u l-ħiliet tagħhom u l-livell ta' professjonalità. Waqt konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari José Herrera għalli b'kollox fis-sena 2013 95 proġett irċivew l-għajnuna finanzjarja permezz tal-Malta Arts Fund, b'investiment totali ta' aktar minn 410,000 euro b'firxa wiesa li tkopri minn mużika u sfin sa letteratura, teatru u arti viżwali. Il-fond ifittex li jgħin il-kwalità u l-eċċellenza fl-arti. Is-Segretarju Parlamentari għall-Kultura José Herrera faħħar il-mod ta' kif qed jintħaddem il-fond mill-Kunsill Malti għall-Arti u l-Kultura. Għaliex l-iskop ta' l-Aġenzija Governativa, ġifieri l-Kunsill tal-Arti, mhux qiegħda hemmhekk biss biex torganizza l-festivals jew proġetti kulturali, imma qiegħda hemmhekk aktar minn ħaġa oħra biex tixpruna l-interess tal-individwu. Tgħin l-interess tal-individwu u tgħin l-individwu jkun kreattiv. Is-Segretarju Parlamentari żied jgħid li f'dawn l-10 xhur li ilu fil-kariga permezz ta' fondi irnexxielu jgħin lil għaqdiet tal-banet, għaqdiet mhux governattivi u għaqdiet kulturali fil-lokalità.